Jisquhom li fjen imbejjed u sigarri u min fettillu sansitra marjente fajteftef fil-bajda. Din hija porkerija. Kulħadd jaf minn ħasem forġa nar l-imnarja. Hekk iddeskriva il-Mediterrane Film Festival u s-serata tal-premjijiet is-self-made blogger laburista mill-faxxa ta' Joseph Muscat Neville Gaffa f'attakk ieħor fil-konfront tal-Ministru Owen Bonnici. Gaffa insista il-Film Festival kien porkerija ta' oxxenitajiet grassi u malizzjużi li ġab miegħu xkora dnubiet ħorox. Neville Gaffa sostna il-festival matul il-ġimgħa kien organizzat fil-Forti Ricasoli u ġie jiswa 5 miljun euro fil-waqt li allega wkoll il-serata ta' premjijiet weħida ġiet tiswa 8.5 miljun euro. U għażvela li xi ħadd bejn il-Ministru Owen Bonnici u l-Kummissarju għall-Films Johan Grech kien mistieden għal diversi serati fosthom l-orġa li saret fil-Fort Emanuel fid-29 ta' Ġunju ta' din is-sena. Neville Gaffa attakka lill-Ministru Owen Bonnici bħala Ministru li qed jimbotta elitiżmu modern kontra s-soċjaliżmu antik li mhux apprezzat fil-waqt li insista li bl-aġir tiegħu qed joħloq nies illi qed ixammru mneħirhom u saħansitra saq illi min mejjed tal-qatra u min mejjed fis-sakra botta ċaraw tonda għal Bonnici u sħabu. Gaffa saq illi bl-14 miljun euro li nefqu Johan Grech kienu jibnu skola ġdida jew issir estensjoni fl-Isptar Mater Dei jew saħansitra jinbidlu l-cables tad-dawl li reġgħet jinqata' bla-doċċ. Għaldaqstant Neville Gaffa sejjaħ lil Owen Bonnici biex jirriżenja biex iżar ma' min rajħ minħabba l-ħniżrijiet illi qed jagħmel diskors ċar illi juri illi l-qasma fil-Labor hija enormi biskit totali ta' Roberta Bella u sħabu li ma jistgħu jagħmlu xejn quddiem l-attakki tal-faxxa ta' Joseph Muscat. Fil-ġimgħat li għaddew, Neville Gaffa kien allega li Owen Bonnici kien ta' xogħol lil Mark Camilleri għaliex dan tal-aħħar kien jaf xi ħaġa fuq il-Ministru Bonnici rid jalaqlu ħalqu. Net News staqsa lil Bonnici din il-ġimgħa jekk Gaffa u x'qed jikdeb bil-Ministru ma jgħidx li dan qiegħed jikdeb. U qed jistaqsi għalhekk x'għandu Camilleri fuq il-Ministru, x'informazzjoni u evidenza għandu. Id-domandi jibqgħu jiġu mistoqsija, l-unika ħaġa ċerta hi illi l-allegazzjonijiet serji fuq il-Ministru qed jiżdiedu brata kbira u ħadd ma huwa qed jiġħadhom.